Libbi għandu 35 sena jinsab f'kondizzjoni kritika e kif il-ħamis għal-ħabta ta' nofsinhar waxa kellu bżonn l-assistenza medika f'sita kostruzzjoni fil-qawra. L-inċident seħħ e kif ir-raġel residenti San Pawl il-Baħar waqa' madwar erba' solari għoli fitri Andrew Cunningham il-qawra. Fuq il-post ġew imsejħa l-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jassistuh u ambulanza biex jieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Joseph Mussut li ordna l-issir inkjesta u ħatar diversi esperti sabiex jassistuh. Inċident ta' traffiku jħalli raġel ta' 34 sena isofri minn ġieħi gravi. L-inċident seħħ għall-ħabta ta' 6:15 tal-ħamis filgħodu hekk kif għal xi raġuni mutur tilef il-kontroll u kellu impatt ma' trailer fil-parkeġġ tal-Addolorata f'Raħal Ġdid. Fuq il-post marru pulizija mill-Assa ta' Raħal Ġdid fil-waqt li sejħet ambulanza li ħadet lir-raġel resident il-Mosta l-Isptar Mater Dei għal iktar kura. Raġel ta' 66 sena qed isofri minn ġieħi gravi wara li waqa' għoli ta' madwar solar f'tal ħlas f'Ħażebbuġ għall-ħabta ta' 7:15 tal-ħamis filgħodu. L-inċident seħħ hekk kif għal xi raġuni ir-raġel residenti Ħażebbuġ tilef il-bilanċ waqt li kien qed jaħdem ġu għalqa u waqa' għoli ta' madwar solar. Biżultat li spiċċa fuq il-ġebel. Fuq il-post marru membri tal-Protezzjoni Ċivili u ambulanza biex jassistuh fil-waqt li ttieħed l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. Żewġ persuni qed isofru minn diversi feriti hekk kif kienu involuti f'inċident ta' traffiku għal ħabta ta' 8:30 tal-ħamis filgħodu fix-xahar Għawdex. L-inċident seħħ hekk kif għal xi raġuni kien hemm impatt bejn karozza missjuqa minn raġel ta' 25 sena u mutur missjuq minn raġel Ingliż ta' 47 sena. Fuq il-mutur kien hemm passiġġiera mar Angliża ta' 35 sena. Fuq il-post issejħu tim mediku biex jassisti lill-Ingliżi fejn iktar tard ittieħdu l-Isptar Ġenerali t'Għawdex permezz ta' ambulanza għal aktar kura. Is-sewwieq tal-mutur ġi ċertifikat li qed isofri minn ġieħi ħfief fil-waqt li l-mara sofrit ġieħi gravi. Inċident bil-mutur ħalla raġel ta' 29 sena isofri minn feriti gravi f'inċident li seħħ f'San Ġwan għall-ħabta tal-11 tal-ħamis filgħodu. L-inċident seħħ hekk kif għal xi raġuni is-sewwieq residenti ħall-qormi tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu u nqalb fi-vjal ir-Riħan f'San Ġwan. Fuq il-post issejħet ambulanza biex tieħu raġel l-Isptar Mater Dei għall-kura. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija rigward dawn il-każijiet għadhom għaddejjin.